Dinja Joy ta' 8 snin għandha kundizzjoni ġenetika rari li tirrikjedi trattamenti u teħid ta' dem regolari b'riskju kbir ta' infezzjonijiet u tbenġil. Din Amber ta' 5 snin għandha kundizzjoni rari fil-ġenetika li taffettwala s-sistema tan-nervituri u tikkawżala dewmien fl-iżvilupp, diżabilitajiet intellettwali u sintomi oħrajn fiżiċi bħal diffikultajiet fid-diskors u fil-bilanċ. Imbagħad hemm Lea, tifla ta' 11-il sena li tgħix b'kundizzjoni fil-pulmun. L-unika tifla f'Malta li għandha din il-marda u minħabba fiha jkollha tilbes pump 24 siegħa kuljum biex jagħtiha mediċina li żomma ħajja. Dan huma tlieta minn madwar 30,000 persuna f'Malta milquta mill-Mart Rari. L-issier tagħhom ħarġu fid-der fit-tieni konferenza nazzjonali dwar il-Mart Rari. Tkellimna ma' Lorraine Muscat Mikallef li 13-il sena ilu saretom. Carlos Alejandro twiled b'rare chromosomal anomaly u ma twelid spiċċa l-ITU. Niftakar għalina kienet xokk, ma konniex nafu eżattament meta twilet, niftakru kienet xokk kbira għalina, imma ħadnija edna ħallu fidej Alla. Minkejja li t-tifel għadu jbati riperkussjonijiet għamel avvanzi kbar grazzi għat-terapija li għamel fuq bażi regolari. Vera jibsa għax hija traġett twil u jibes ħafna u ssib intoppi fuq l-isfel imma dejjem tagħmel kuraġġ fil-ħajja u ġurnata b'ġurnata u tirnexxi żgur. Fil-konferenza, il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Bela ħabbar li dalwaqt se titnieda l-konsultazzjoni pubblika dwar l-ewwel strateġija nazzjonali għal Mart Rari. Il-President tal-Alleanza Nazzjonali għal Mart Rari Michel Muscat qalet li din is-sena timmarka l-10 anniversarju mit-twaqif tal-Alleanza. Jekk ikollna approach li jagħti dinjità lill-pazjent, li jagħti hope lil min ikun għaddej ħafna drabi traġit waħdu tkun l-unika wieħed fil-pajjiż. U li jinti wkoll ikollok aċċess għal kull ħaġa li tista' tagħmel il-ħajta dak li jkun aħjar, dak huwa lantana. Il-konferenza saret b'kollaborazzjoni bejn l-Alleanza dwar il-Mart Rari, il-Ministeru tas-Saħħa u l-Università ta' Malta.